In-nuqqas ta' ħaddiema dal-isfida ewlenija l-intrapriżi Ewċin dan joħroġ minn stħarriġ dwar is-sentiment tan-negozju f'Għawdex li sar għal perjodu April-Settembru ta' din is-sena. Fl-istħarriġ li sar mill-Awtorità l-Iżvilupp Reġjonali ta' Għawdex u l-Kamra tan-Negozju għal Għawdex joħroġ li madwar 60% tan-negozji mistħarġa irrappurtaw li l-kundizzjonijiet tan-negozju tagħhom baqgħu ma nbidlux matul is-sitt xhur ta' qabel, b'din l-istabilità tiġi osservata fost is-setturi kollha. Joħroġ ukoll li tħassib dwar il-pressjonijiet tal-ispejjeż qed jonqos gradwalment b'din il-kwistjoni tonqos b'22 punti perċentwali f'Settembru ta' din is-sena meta mqabbla ma' sena qabel. L-attività tan-negozju f'Għawdex mistennija tkun inqas pożittiva matul is-sitt xhur li ġejjin għalkemm ħafna negozji mistħarġa f'Settembru li għadda qed ibassru kundizzjonijiet stabbli. B'mod speċifiku nofs dawk li rispondew jistennew li l-ambjent tan-negozju tagħhom jibqa' ma jinbidilx matul dan il-perjodu. F'dan il-kuntest, fil-waqt li s-setturi tal-arti, rikreazzjoni u divertiment qed jantiċipaw kundizzjonijiet aħjar, is-settur tal-kostruzzjoni qed ibassar tnaqqis fl-attività. Matul is-sitt xhur April-Settembru 2024, 44% tan-negozji f'Għawdex irrappurtaw li jagħmlu xi tip ta' investiment fl-operat tagħhom, bl-ogħla sem ta' investimenti rrappurtati fis-settur tal-edukazzjoni u s-saħħa, kostruzzjoni, arti u rikreazzjoni u l-industrija. Nofs in-negozji mistħarġa jippjanaw li jżommu l-livell attwali tan-numru ta' ħaddiema bis-setturi li x'aktar iżidu n-numru ta' ħaddiema ikunu l-kummerċ bl-ingrossa u bl-imnut l-industrija u l-kostruzzjoni. Skont l-aħħar riżultati tal-istħarriġ, 45% biss tan-negozju f'Għawdex użaw skemi tal-gvern biex itejbu jew iżidu l-ħiliet tal-ħaddiema tagħhom minn meta bdew joperaw.